Il-proċess elettorali fil-ħatra tal-Kap Nazzjonalista fit-tmiem il-ġimgħa li diġà kien nieqes mit-trasparenza kompla jitħawwad b'akkużi serji ta' manipulazzjoni biex ġie favorit Alex Borg fuq Adrian Delija. Dwar dan it-Times ukoll żvelat li tressaq ilment formali mit-tim ta' Delija, il-Kummissjoni Elettorali Nazzjonalista. Waħda mill-għajdut li kien hemm għexieren ta' tesserati li allegatament lanqas kellhom dritt jivvotaw skont l-istatut u r-regolamenti ppubblikati mill-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista kienet ilha ċċaqċaq mis-sibt li għadda quddiem id-dar ċentrali stess. Sorsi interni fil-PN ukoll qalu lil One News li l-argumenti ssoktaw wara l-att tal-voti, iżjed u iżjed lejn l-aħħar tal-proċess imġebbed fuq 9 sigħat. L-akkużi jduru ma' madwar 100 tesserat li tħallew jivvotaw anke jekk ma kinux konformi mar-regolamenti, xi ħaġa li faċilment se titqalbet il-maġġoranza minima ta' 44 vot li kiseb Borg fuq Delija. Fost dawn jingħad li kien hemm mal-20 żagħżugħ li ddaħlu fl-aħħar xarejn fera tal-partit. Dawn kienu kollha ġodda minn ta' Alex Borg u ttesseraw ruhom għall-ewwel darba wara li dan tefa' n-nomina tiegħu. Ma' dawn issemmew għexieren oħrajn ta' tesserati mis-siġġiewi li lanqas kienu ġeddew it-tessera s-sena l-oħra. L-iskuża li nġiebet kienet minħabba it-taħwit ta' Francine Farrugia, il-kunsilliera tal-PN li tiffaċċja proċeduri kriminali dwar serq ta' 2.3 miljun euro mill-Lemcast. Ir-regoli tal-PN jeseġu li biex tivvota rid ikollok l-aħħar 3 snin imħallsin fi sħubija jew 6 xhur fil-każ taż-żgħażagħ. La darba kif kien diġà magħruf Alex kellu jappoġġjah it-tim ta' Bernard Grech u Simon Busuttil, allura l-Kummissjoni Elettorali kienet f'idejhom tennew is-sorsi. Sa dan it-tant rapport fit-Times it-tnejn wara f'sinar qal li t-tim ta' Adrian Delija ippreżenta ittra lill-Kummissjoni Elettorali Nazzjonalista fejn fost l-oħrajn identifika 33 persuna li deru fuq il-lista finali tal-votanti, iżda mhux dawk preċedenti u kien hemm direttiva biex dawn ma jitħallewx jivvotaw, imma xorta għamlu dan. It-Times komplet li l-ittra iffirmata mill-manager tal-kampanja ta' Delija, Paul Borg, talbet għall-lista sħiħa ta' dawk li vvotaw u dawk li ma vvotawx. Ironikament, il-President tal-Kummissjoni Elettorali Nazzjonalista Mario Kallus, li wkoll għandu parentela mal-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi min-naħa ta' martu Kate, kien twaqqaf minn rappreżentant tal-Oppożizzjoni fuq il-Kummissjoni Elettorali Nazzjonali f'Awwissu tas-sena l-oħra, wara iżjed minn 20 sena fiha. Ir-raġuni li ngħatat internament kienet li żmienu għadda għalkemm tqis validu biex imexxi l-elezzjoni ta' kap fit-tmiem il-ġimgħa.